Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħa tal-baħar u l-kotra kbira mill-Galilija marret warajh u mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, min-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tiru Sidon, kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal lid-dixxipli tiegħu biex iżommulu dgħajsa mħejjija fil-qrib minħabba l-kotra biex ma jafsux fuqu għax billi kien fejjaq ħafna nies dawk kollha li kellhom xi mard kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-ard qudiemu u jaqbdu jgħidu: Int liben ta' Alla. Iżda hu kien jordnalhom bis-sħiħ biex ma jurux minn kien. Il-kelma tal-mulej. L-ispirti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-ard qudiemu u jibdew jgħidu: Int liben t'Alla. Dan l-ispirti ħżiena li Ġesu kien jikeċċ mill-popli ta' żmienu għadhom jiġġerrew fostna illum. Spiritu ta' kull għamla, l-ispiritu tal-xaħħa, l-ispiritu tal-rabja, l-ispiritu tal-biża, l-ispiritu tal-mart, l-ispiritu tal-ejja, u ma kollha spiriti illi jfittxu il-parti dgħajfa tagħna u jattakkawna f'dik il-parti. Imma wieħed mill-ikbar spirti perikolużi u illi ħafna drabi jkollu suċċess huwa l-ispirtu tal-ejra. L-ejra illi tifridna. L-ejra li minflok ma ġġalna nifirħu bis-sabiħ propju ninkeddu meta naraw is-sabiħ u meta naraw il-pożittiv fl-oħrajn. Għax naħsbu li l-pożittiv fl-oħrajn ibaxxi lilna. L-ejra li qiegħda ġġib il-firdiet. Firdiet fil-familji tagħna. Firdiet fis-soċjetà. Firdiet fil-business. Firdiet fil-politika. Firdiet f'kull qasam. Firdiet anke fil-parroċċi tagħna. Meta speċjalment nitħabtu għax aħna ta' qaddis u mhux ta' ieħor, ta' għażil u mhux ta' ieħor, ta' kulur u mhux ta' ieħor. Lejra. U propju illum għandna silta illi hija ta' Jonathan u David, illi hija mera
ta' kif għandha tkun l-għaqda ta' bejnietna. Minnaħa waħda għandna l-saw, Ajjur. David salva il-poplu ta' Izrael. Ħadd ma kien se jistogra imur jiġġielet lil-ġgan Golija. David irriskja ħajtu. Qabda fil-mulej u rriskja ħajtu. Salva lill-poplu. U Saul minflok ma feraħ inkett għaliex qal dan is-suċċess se jpoġġi lil David fuq pedestal ola minn tiegħi u prova jiqirdu. Minnaħa l-oħra għandna mbagħad il-Jonathan li huwa mera ta' mħabba, mera ta' qdusija, li fil-waqt li ju kellu għax jibża għax it-tron kien mislilu u kien jaf li qiegħed jirriskjah għax David kien kważi se jħodulu. Sa frattant Jonathan jiddefendi lil David. Il-firdiet fostna eżis tiegħi huma bosta. U l-firdiet jġibu fina kaos fil-ħajja tagħna. Iġibu fina dwejja, rabja, vendetta, il-jiri ma nordux, ħsibijiet ta' kif sa nivvendikaw ruħna, kif sa nwarbu u sa nbaxxu lill-persuna l-oħra, kos kemm aħna boloħ. Kemm aħna boloħ li aħna qegħdin nagħmlu edewa. U meta qed tagħmel għadu, inti qiegħed titlef parti mill-libertà tiegħek. Jiena toġobni dik is-sentenza li kien jgħid il-President Amerikan Abraham Lincoln illi dan kien jitratta b'rispett lill-edewa tiegħu il-dawk li kienu kontrih għax kienu ta' partit ieħor. U meta dawk ta' madwaru kienu jgħidulu imma inti jaħtieġ taqridhom lill-edewa tiegħek. Abraham Lincoln kien jgħidilhom jien qed neqridhom meta nirrispetthom u meta nħobbhom l-għadu ma jibqax għadu imma jsir ħabib. U hekk irrid l-edewa tiegħi kemm hija kelma ta' għerf. Issa rridu nżommu quddiem għajnejna illi fejn hemm l-għaqda hemm Alla. Fejn hemm il-firda hemm ix-xitan. Kultant tiġu għandna bi problemi li jkunu veri problemi għax kollox qed imur ħażin fil-ħajja. Problemi għaliex donnu kollox huwa kontrarju. Kultant problemi fejn wieħed jgħidlek jiena imħabba l-biża li għandi ma nistax norqod. Ħafna jistgħu jkunu ir-raġunijiet, imma waħda mir-raġunijiet tista' tkun li hemm xi firda fil-qalb tiegħek. Hemm xi firda li int ma tridx tiddilja magħha. Hemm firda li int ma tridx tikkura. Għax issiba diffiċli tbaxxiratek, għax ma tridx li xi ħadd jagħmlek tapit,
għax intu kol trid turi li jint raġel, li jint mara, għax intu kol trid turi illi ħadd musejjer jgħaddik biż-żmien, u hekk il-ħajja tiegħek issir ħajja imgerfxa, iddisprata. Fuqat li bniedem li jkun jħobb il-kulħadd. Allura l-ħajja tiegħu jiżjed faċli, ħankunu ċari. Tħobb il-kulħadd ma jfissirx taqbel ma' kulħadd. Ma nistax naqblu ma' kulħadd għax aħna għandna karattri differenti. Għandna idejat u mentalitajiet kompletament differenti. Però da m'għandux jifridni mill-persuna l-oħra. Nieħdu pereżempju il-politika fejn għandna kulur u kulur. Għaliex ma nirrispettawx il-xulxin? Għandek kull dritt li jkollok l-idea tiegħek, imma jien ukoll għandi kull dritt li jkolli l-idea tiegħi. Għaliex jax jiena ma naqbilx miegħek tajjarni? Dan hu l-iżball. L-iżballu li nroqsu mir-rispett lejn xulxin. L-iżballu għal jiena għax ma taqbilx miegħi narmik. Nikkundannak. Infixklek. U allura qed iġib firda. Il-firda mhix biss fil-politika. Il-firda pereżempju fil-gazini. Il-firda fil-ġurien. Il-ġidda fil-familja. Firda fil-familja kemm għandna llum urid li ma jkellmux il-ġenituri tagħhom. Ġenituri li qalbu mingħajr qed għal uliedhom. U naturalment naħħa oħra ħadd ma jgħix fil-kwiet għax hemm xewka li qiegħda tikżek kontinwament. Meta Ġesu qiegħed jgħidilna biex aħna nkunu maqudin flimkien, qed jgħidu għall-ġid tagħna. Qed jgħidu għax aħna għax irridna li nkunu ferħanin fil-ħajja tagħna. U għaliex b'dak il-mod ma nħallux twieqi miftuħin għall-ispirti ħżiena. Għaliex jekk hemm tieqa miftuħa li minna x-xitan jidħol żkur i meta hemm il-firda. Meta hemm il-mibeda. Min jaf kemm il-darba nkunu qegħdin nagħmlu sessjoni ta' eżorċiżmu u it-talb kollu ma jirnexxix għaliex għax il-persuna jkollha mibeda lejn xi ħadd u ma trix tirraġġa. U allura x-xitan għandu fejn jistkenna. X-xitan għandu fejn jistkenna. Għax l-isbaħ kamra għalih hija l-kamra tal-mibeda, hija l-kamra tal-firda. Għax huwa firda. Eżis tiegħi. Din il-qudiesa qegħdin nagħmluha għaliex il-koll qegħdin jew insofru jew qegħdin
ikunu l-kawża ta' xi firda. Ejjew nagħmlu mistoqsija. Jonathan kien strument ta' paċi. Strument ta' paċi mar quddiem missieru u qallu pa għaliex qed tagħmel hekk. Sawl fehmet. U jien rrid nagħmel mistoqsija. Fil-problema li għandi, kulħadd għandu l-problema tiegħu, kulħadd jipoġġi jdejh fuq sidru u kulħadd jaf fejn huma l-firdiet. Toqgħodx tgħid ħtija tiegħi jew ħtija tiegħu. Toqgħodx tgħid jekk huwa jiġi jinnaċċettah. Int trid tagħmel xi ħaġa. Trid tkun int li tagħmel l-ewwel pass. Anki jekk in-naħa l-oħra ma tagħmel ebda pass, imma inti għamlu għax dak il-pass huwa l-fejqan tiegħek. Jekk trid tfieq, jekk trid tgħix ferħan, jekk trid tgħix bit-twieqi magħluqin ħalli x-xita ma jkollux ħakma fuqek. Mela tul din il-qudiesa u dak li qegħdin jisimgħuna, dak li qegħdin hawn, dak li qegħdin jisimgħuna, ejjew naraw fejn il-firda tiegħi u jekk jiena inhiex strument ta' paċi jew strument ta' firda. Mulej għamilni strument tal-paċi tiegħek. Kien jittob San Franċisk. Fejn hemm id-dlam ħallini inġib id-dawl. Fejn hemm il-firda ħallini nġib l-għaqda. Fejn hemm il-ġlied ħallini nġib l-imħabba. Ejna inti mulej ħalli naslu għal dan. ħafna drabi l-qalb tagħna hija mimlija ejra, biża, mibeda, dwejja, rabja. U dan kollu nistgħu nfejquh bil-qawwa tiegħek, bil-qawwa tal-ispirtu tiegħek. Ma mulej jagħmel li jiena nkun strument tal-paċi u qatt strument ta' firda. Ibad fuqna l-ispirtu tiegħek mulej. Ħalli fejn ma natalx jien, natal bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħi. Ejja, Spiritu Qaddis. Ejja.